Insellmilkom nilqakom għall-aġġornament tal-5:30. Dalgħodu r-raħal taħal qormi qam ix-xokjat bil-mewt ta' żagħżugħ Charlon Borġ, żagħżugħ ta' 17-il sena li tilef ħajtu fi spjera ta' drenaġġ. Missieru li tella wkoll mill-istess spjera għadu qed jiġġieled tal-ħajtu fit-taqsima tal-kura intensiva. 5 tim wara li bdiet is-sena akademika ġdida fl-Università ta' Malta, kważi nofs l-istudenti li applikaw għall-kors tal-PGCE biex isiru għalliema ma ġewx aċċettati anke jekk kellhom il-kwalifiċi neċessarji. Din ir-realtà tikkuntrasta bil-kbir mad-dikjarazzjoni li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi għamel nhar it-tlieta ma' One News meta qal li l-istudenti kollha tal-PGCE kienu jafu eżatt se jiġri minnhom. Il-Gvern qed jippjana biex malajr kemm jista' jkun jiffirma kuntratt ta' 7 snin ma' numru żgħar ta' operaturi kbar fit-trasport biex jipprovdu trasport skolastiku fl-iskejjel tal-Istat. Fl-ewwel reazzjoni l-Partit Laburista qal li ma jaqbilx li jiġi ffirmat dan it-tip ta' kuntratt u mhux se jħossu marbut bih jekk ikun fil-Gvern. Il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar jikkonferma li l-pazjenti li qed immorru fid-Dipartiment tal-Emerġenza qed idumu bejn 20 u 30 siegħa jistennew sakemm jiġu trasferiti fis-swoli tal-Isptar Mater Dei. Minnaħa l-oħra l-MUMN qalet li ma tistax taċċetta l-fatt li ma huwa jintwera l-ebda rispett lejn dawk in-nisa li jkunu se jweldu. Il-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadam ġustifika d-deċiżjoni tal-Prim Ministru li qed iżżida lill-Kabinett u qal li kienet waħda tajba meta kien qed jieħu sehem fil-programm Reporter u qal li l-Partit Nazzjonalista ser jerġa' jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Il-Fondazzjoni Midla Mad-Dawl qalet li wara li ħafna programmi u lezzjonijiet f'diversi suġġetti li kienu mwiegħda lil priġunieri kmieni din il-ġimgħa l-għalliema tal-ħabs ġew magħrufa permezz ta' SMS li l-lezzjonijiet kienu se jonqsu bin-nofs. Midla Mad-Dawl saħqet li jekk kellha ssir xi forma ta' ekonomija din kellha ssir fuq affarijiet oħra u żiedet li dan kollu jikkonferma li l-edukazzjoni u r-riabilitazzjoni tal-ħabsin mhux veru huma priorità fil-ħabs. Il-komunità Sirjana f'Malta turi l-adab tagħha lejn il-Gvern Russu. Dan wara li dan tal-aħħar uża l-vito fuq riżoluzzjoni tal-ġnus Magħquda li tikkundanna l-attitudni tal-Gvern Sirjan. Il-poplu Sirjan ilu għal dawn l-aħħar 7 xhur taħt oppressjoni tal-Gvern Sirjan. Dil-aħbar intemmu hawnhekk dan l-aġġornament tal-aħbarijiet One News jaġġornakom f'aktar dettall fis-7:30 b'servizz dettaljat. Ringrazzjakom tal-attenzjoni, insellmilkom. Temp għala das-sib nistenni jkun ftit imsaħħab xi waqt xemxin iżda tibqa' l-possibilità ta' xi ħalbit tax-xita f'xi inħawi. Viżibilità tajba, riħ moderat għal xi ftit qawwi mill-Majjistral. L-ogħla temperatura telħaq il-25 grad il-lejla tinżel 17 indiċi UV 6. Total ta' xita fl-aħħar 24 siegħa 5.6 mm. Xita mill-ewwel ta' Settembru l-hawn 23.4 mm. Baħar moderat li jsir moderat għal qawwi b'imbagħad ftit li xejn. Temperatura tal-baħar 25 grad Celsius.